F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru għas-Solidarjetà u l-Ġustizzja Soċjali, il-Familja u d-Drittijiet tat-Tfal, Michael Falzon, tkellem dwar il-ħidma li saret fis-settur soċjali mill-aspett ta' teknoloġija u sistemi online. Spjega li fil-preżent 96.5% tal-pagamenti li għamel id-Dipartiment Soċjali imorru direttament fil-kont bankarju u dan inaqqas l-iskareġġ li persuna tkun trid toqgħod tmur fil-banek biex issarraf iċ-ċekkijiet jew pagamenti. Dan grazzi għal sistema online li taħdem b'rispett sieħ lejn il-privatezza tal-individwu u li tassigura li pagament qatt ma jsir tard. Is-sistema interni hija mħarsa bil-mezzi legali kollha, imma taraf ukoll individwi jekk ikun intitolat għal benefiċċji differenti biex id-dettalji tal-persuni jintalbu darba biss. Is-sit elettroniku tad-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali jidħlu fih ma' 27,000 persuna fix-xahar. Illum persuna tista' tissottometti applikazzjoni għal benefiċċji tas-Sigurtà Soċjali billi tuża il-kont tal-EID tagħha. Bis-sistema online is-sena l-oħra ġew sottomessi aktar minn 12,000 kopja ta' ċertifikat blu tal-Mart online. Din is-sena fl-ewwel xarejn biss diġà kien hemm aktar minn 3,000 li jużaw din l-istess sistema. Il-Ministru qal li s-sistemi kollha huma sinkronizzati għal benefiċċju tal-individwi u saħaq li t-tiġdid se jkun kruċjali fi żmien li ġej. Tena wkoll li min m'għandux il-kapaċità teknoloġika jew aċċess għal dawn is-sistemi mhux se jkun minsi u fakar kif l-amministrazzjoni effettiva u effiċjenti tibqa' fil-qalba tas-servizzi mogħtija. L-effiċjenza hija importanti. L-effiċjenza barra li nilħu aktar nies b'aktar benefiċċji mbagħad nagħmlu aktar sempliċi għal dawk in-nies. Id-drive huwa li nkomplu naħdmu biex kemm jista' jkun ikollna użu tal-elettronika, sistemi diġitali, imma importanti wkoll li ma ninsewx il dawk li forsi m'għandhomx aċċess għal dik l-informazzjoni jew m'għandhomx aċċess għal dawk is-sistemi.